Il-mulej magħkom. Il-qarrieħu meħud minn kapitlu 25 tal-Evanġelju skont San Matteo. Ġesù qal lid-dixxipli tiegħu. Meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjus tiegħu. U quddiemu jinġabru l-ġnus kollha. U hu jifridhom minn xulxin bħal marra jifred in-naċ mill-mos. In-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu. Ejjew, imberkin minn misieri. Ħudu b'wirt tagħkom is-saltna li tħejjieta għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kom bil-ġuħ u tmajtuni. Kom bil-għaġġ u sqejtuni. Kont barrani u l-qajtuni. Kont eru li bistuni. Kont marit u ġejtu tarawni. Kont fil-ħabs u ġejtu żuruni. Imbagħad wiġbuh il-ġusti. Mulej, meta rajnik bil-ġuħ u tmajnik jew bil-għaġġ u sqejnik? Meta rajnik barranu u l-għajnik jew weri u libbisnik? Meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk? U s-sultanu wiġbhom u jgħid: Tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma wieħed mill-iżgħar fost dan ħuti, għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk: Morru minn quddiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja għax-xitan u għall-anġli tiegħu. Għax kom bil-ġuħ u ma tmajtunix, kom bil-għaġġ u ma sqejtunix, kom barrani u ma lqajtunix, kom teri u ma libbistunix, kont marit u fil-ħabs u ma ġejtux iż-żuruni. Imbagħad huma wkoll weġbuh: Mulej, meta rajnik bil-ġuħ jew bil-għaġġ jew barrani jew weri jew marit jew fil-ħabs u aħna ma waqfniex miegħek? U wieġibhom imbagħad u jgħidilhom: Tassew ngħidilkom, dak li ma għamiltux ma wieħed minn dawn iż-żgħar anqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fit-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Din hija l-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelu nitnatfu meħtijietna. Xi waħdiet siġġijiet hawnhekk fuq quddiem għad fadal. Ħbib tiegħi l-aħħar parabola li Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu propju qabel jibda l-ġimgħa tal-Passjoni, qabel jibda jidħol għall-Passjoni. Propju wara dil-parabola Ġesu jidħol ħalli jibda l-ikla tal-għid mad-dixxipli tiegħu. Parabola li jibda b'affermazzjoni importanti ħafna. Hekk li meta kont qed nitlob fuq dal-qari, verament ħassejt il-Ġesu qisu b'mod personali quddiemi jgħidieli din l-affermazzjoni tant importanti. Meta jiġi bin il-bniedem. Mhux ifħi l-ajks jew ifħi wilkam, no, when he is going to come. Mhux jekk forsi jaħseb li jiġi, imma meta sa jiġi. U din hija affermazzjoni importanti ħafna għall-fidi tiegħi. Li jiena naf li mhux biss jien wara dil-ħajja ħammu niltaqa' mal-mulej wiċċ imbwiċċ. Kif wiedni hu ħallitini dak li prepara għalija, dak il-postijiet li qalilna jien sa nipprepara għalikom fis-saltna ta' missieri. Fejn hemmhekk inkunu nistgħu nagħmlu l-ikla tas-saltna. Fejn hemmhekk nistgħu naqsmu qalbna bil-ferħ, bil-ferħ tal-preżenza tal-imħabba t'Alla. Immanka li dan il-ħolqien li dal-univers fil-kobor kbir kollu tiegħu, il-mulejja li tagħna iva, ħaj jitfgħu taħt is-saltna ta' ibnu Ġesu. Meta jiġi bin il-bniedem?
Meta jiġi bin il-bniedem mhux biss biex jiġbol lili, imma biex jiġbol lil kulħadd. Forsi l-iktar enfasi llum tajjeb li nagħmluha anke fuq il-laqgħa mhux biss universali, imma anke fuq il-laqgħa tiegħi miegħu. Dik għalmenu l-iktar li jinwaslitni. Dil-ħaġa li l-arus ġej li bin il-bniedem jiġifieri dak li taħajtu għalija bin il-bniedem the suffering servant ta' Danielu Tiżajija dak bil-qawwa tal-la huwa s-sultan. Dak huwa s-sultan li qalilna li jrid isaltan fid-dinja. Imma l-saltna tiegħu mhijiex ta' din id-dinja. Mis-saltna ta' materializmu. Mus-saltna li l-importanti kemm għandek. Mus-saltna tal-importanti kemm tidher sabiħ. Mus-saltna kemm l-importanti kemm ifaħruk in-nies u jgħidu fuqek affarijiet sbieħ in-nies. Mis-saltna ta' kemm inti kapaċi timponi lilek innifsek fuq l-oħrajn. Dik hija s-saltna tad-dinja. Dak issa jgħidu għamna l-politikanti minn hawn ftit ieħor meta jiġu għall-programm elettorali tagħhom. Ħafna ġejt, ħafna aqwa minn ħadd ieħor, dak issa jgħidu għamna huma. Ġesu Kristu mhux dan wieħed. Ġesu Kristu wieħed il-ferħ, il-paċi. U kif nista' nikseb dan il-paċi? Dan il-kapaċi tista' tiksbu billi inti tmut għalik innifsek u tingħata lill-oħrajn. Billi inti tagħlaq għajnejk ħalli tara minn tassawent. Billi jinti tala għajnejk, ħalli tara il-qalb tijak fej tħabbat. U tiftaħ għajnejk għal-ġid u għal-bżon tal-proxmu tijak. U għalek, hu tijeżis il-mulej ġesu u għadak li ġib il-firda. Iġib il-firda fuq il-lemin u fuq il-xelluk. Iġib il-firda ġewwa fija. Dik il-firda li jrid iġib bej l-ispirtu sabiħ u tajjeb tiegħu. U bej dak l-ispirtu tal-Fariżew li jill-ewwel wieħed għadni nitqabad miegħu. Ħa nitkellem għalija u mhux għalikom. Li jien għadni nitqabad miegħu. Dak l-ispirtu tal-egoizmu. Dak l-ispirtu tal-ebbużija. Dak l-ispirtu tal-ejra. Dak l-ispirtu tal-kundanna. Li anke l-klim tiegħi meta noqgħod niżlu nibda ngħid imma bda l-klim jien ikkundannajt jew salvajt. Għollejt jew baxxejt. Salvajt, kabbart, ġibt il-paċi, jew pruvajt anke nġib id-dlam minn flok id-dawl. Kemm importanti li nħalli l-ġesu li anke dil-firda ġewwa fija ma jagħmel ilix meta jkun tard wesq. Imma jixtieq li jagħmel li jissa illum ħalli jien meta niltaqgħu wiċċim b'wiċċ miegħu insib posti fuq in-naħa tal-lemin tiegħu. U sa nara meta niltaqa' miegħu. Sa nara ħuti. Ħa nara dak li għamil tajjeb u dak li għamil ħażin iva. Imma mhux biss. Id-dover tan-nisrani mhuwiex biss li jagħmel it-tajjeb. Imma wkoll jekk int ma tagħmel xejn, parabbola ta' nerħat li għadda ta' talenti, jux veru. Jekk il-talent ħaffirtu, ħaffirta għalek u kbejtu, jekk il-talent waddabtu fil-maktur, ħammur għal Salluqa kapitlu 17, jew inkella intfint qabel ma mit, ħammur għal San Matteo kapitlu 25, dak ukoll huwa imbarazzanti ħafna. Fil-konfitjor, jux veru. Nitlob maħfra ta' dak kollu li għamilt ħażin bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil u billi ħallejt dmirjieti. Anka ta' dak. Fil-fatt dak kien anka l-ajta ta' dawk li kienu fuq ix-xellok. Iva mulej, fej qatt rajnik? Fej qatt rajnik? Fej qatt rajnik bil-ġuħ u mejnikx? Għal fej qed tgħidilek? Fej qatt rajnik? U Ġesu hawnhekk fej jinħossu jkellimni oqgħod attent. L-dinja tijak ma tala iex mill-lad bal-ġewa. Tmur kultant anka t-istieda li xaħat xalli jiservi tajnuna xaħat tijħor. O fader kuku tafke bjina mħabta. O fader kuku tafke mandi xnamen. O fader għaxina għandi t-fall, d-dar, tijaj, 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 u t-spicċa bil-kelb tijak, bil-qattus tijak, basta tijak. Basta tijak. Basta taħt il-kontrol tijak.
ejjew innaħħu dell-aljenazzjoni. Ejjew ninfetħu daqsxejn u daraw il-bżonnijiet tal-oħrajn. Mother Teresa kienet tgħidilna, kienet tgħidilna li min verament jirġievi l-Ewkaristija min jingħaqad mal-preżenza ta' Kristu fl-Ewkaristija ma jistax ikun li l-Ewkaristija ma titfakx u ma tieħdokx għal bniedem fil-bżonn. Li jankemm hekk hemm il-preżenza ta' Kristu. Il-preżenza fil-bniedem fil-bżonn, kif qalilna Ġesu fil-Vanġelu tal-lum. Bħalma qalilna danu ġismi u danu demmi, qalilna kull ħaġa li tagħmlu ma niżhar fost ħuti qed tagħmluha miegħi. Preżenza reali ta' Ġesu Kristu. Taqsam kemm il-preżenza Ewkaristika, preżenza reali ta' Ġesu Kristu. Ma jistax ikun kienet tgħid Mother Teresa. Li l-bniedem fil-bżonn ma jitfakx għall-Ewkaristija. U li l-Ewkaristija ma teħdokx għall-bniedem fil-bżonn. Ma tistax verament tingħaqad ma' Ġesu. Ma tistax verament tħalli l-Ġesu jibdlek. Tħallu l-Ġesu jġibek tiġbaħ ħafna iktar lilu. U inti ma taraħx fil-bniedem fil-bżonn. Speċjalment jekk dal-bniedem fil-bżonn ikun ħafna qrib tiegħek. Ikun fil-familja tiegħek, ikun fuq il-post tax-xogħol, ikun l-iskola, ikun kull imkien fejn jista' jeżisti. Kemm importanti. Hekk ħaġa li anke oġbitna ħafna fil-Vanġelu tal-lum li anke t-tajbin jistaqsuh. Fejn qatt rajnik bil-ġuħ u bil-għaġġ. Aħna li għamilna minnih għax ħassejna li għandna nagħmluh. Dak huwa d-dixxiplu tal-Mulej Ġesu. Dak huwa d-dixxiplu li jkun dawwar il-qalb tiegħu fit-tjubija. Il-qalb tiegħu fimħabba, il-qalb tiegħu fiħniena. Li meta jkun qed jagħmel it-tajjeb ma jkunx qed jinvesti. Dak immur il-bank biex ninvesti. Dak immur nagħmel il-business biex ninvesti. Imma importanti ħafna li meta tagħmel it-tajjeb qed tagħmlu għaliex huwa tajjeb. Li tkun ix-xewqa tiegħek li tagħmel il-ħadd ieħor aħjar. Li tħoss li hija l-vokazzjoni tiegħek li tingħata għall-oħrajn. Imma l-oħrajn mhux għal dawk tiegħek biss. Kulħadd huwa l-proxmu tiegħek. Kulħadd huwa speċjalment fil-bżonn tiegħu Kristu Ġesu. Hekk bħalissa qed ittektik li f'moħħi dik il-parabola mhux biss tas-Samaritan imma anke tal-Azru Lani. Dawk tas-Samaritan it-tajjeb Luqa kapitlu 10. M'għamlu xejn dawk. M'għamlu xejn. Kull m'għamlu għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Kont qed nisma' fuq it-television, qed magħha anke personalment ukoll dik il-mara li tiġi l-Modern Baby Club mill-parroċċa tagħna. Li meta l-raġel b'accident anke dak tal-mutur. Hekk l-ikbar ħaġa li l-ikbar weġa' kbira b'parti t-telfin ta' żewġa. Li din konvinta li meta kien mejjet li r-raġel tagħha ser ruħ. Ħadulu l-wolid meta kien mejjet. X'insult u tħossu, u tħossu, xaru każa. Xaru każa. Jiġifieri mhux tal-li mhux anke li ma nagħmel xejn. Anke li ma nagħmel xejn. Mhuwiex dixxipulat, mhuwiex xhieda tal-Mulej Ġesu. Ġesu m'għamel xejn. Ġesu m'għamel xejn, Ġesu għad gallerija. Ġesu ħallini waħdi nagħmel waħdi. Jew kważi għamil li kollox għalija. U ħalli li biċċa żgħira li ngħidlu iva. Ħalli li biċċa żgħira li ngħidlu saltam fil-ħajja tiegħi. Dak huwa l-Vanġelu tal-lum ħuti. Li meta jien nkun qed nixxenna, ħalli nkun fuq in-naħa tal-lemin ta' Ġesu. Kif jixtieqni li nkun il-Mulej Ġesu. Jiena nixxenna li ninbidel, nixxenna li nkun niġbaħ lilu. Nixxenna li nkun tajjeb, li tjubija toħroġ minn ġo fija. Li anke meta nagħmel il-ħażin ninduna mill-ewwel u jiddispjaċini mill-ewwel u nkun kapaċi nitlob maħfra mill-ewwel. Li l-bniedem fil-bżonn nkun ikolli sentiment għalih. Mhux ninalaq fl-egoiżmu tiegħi, mhux dejjem nipponta subgħajja għall-oħrajn, mhux dejjem nikkundanna lill-oħrajn. Imma nkun hemm naraf li fil-bniedem fil-bżonn il-Mulej hija tiżorni. Ħaġa li timpressjonani ħafna li fil-parabola tal-Azru Lani.
Luqa kapitlu 16. Huwa l-inuku bniedem fil-paraboli ta' Ġesu li Ġesu jitaħisem Lazzru. Elizar, Alla et iżurek. Għad ħsibt li bniedem fil-bżonn huwa l-grazzja tal-Alla għalik. Għad ħsibt li l-bnied li inti jekk inti fil-bżonn u tħalli lil-min jgħinek Alla et jużak biex tkun ta' grazzja għall-oħrajn għax anke din hija importanti. Xkultant fis-supervja tagħna qas irridu l-min jgħinha. Ulea, u ħallek minn ulea. Ejtu wieħu qablhom ilta kollha. Ħalli l-min jgħinek. Kun hemm ħalli tgħin. Għax is-supervja kapaċi tura ħafna ċoħ. Kemm importanti ħuti. Li narfu li dak il-ħin dak il-bniedem jew int jismek Elizar, jismek Lazzru. Alla hija tiżurek, alla qed ikabbrek fil-ħniena, alla qed ikabbrek fit-tieba. Ejjew nitolbu l-Ġesu ħalli nkunu verament nixbħu lilu. Għax jekk tkun tixbaħ lilu kapaċi tarah fl-oħrajn. Speċjalment f'dawk li ma tantx tarah komdu. Għax mhux f'kulħadd tarah komdu. Mhux f'kulħadd. U ejjew nagħmlu l-affarijiet verament għalih. Niftakar Malcolm Megeridge bħalissa dak il-ġurnalista tal-BBC lill-Mother Teresa. Għalilha I don't do these things which you do for 1,000 pounds a day. Għajtlu, najder mi, laqqasin. Mali jenna għamil darxol kiku għal il-flira kull-ju. Zgulli li. I do it for the love of Jesus. Jenna għamlu biex u wassal l-imħabba ta' Ġesu. U fim ċudet tejt bija. F'esperienza wahda li kelli maħħa u naqafaw. Forse ġili għattilkom ma jimportax imma. Meta konna ntqajna ma dak ġbanna l dak Bart il-Mew mit-train station. Għamme xi tliet tiemi dur anke fl-ħmiex tiegħu. U tnatfu tajnih is-sodda u tajnih jiekol. Hekk u tafu intom kif nagħmlu tiġi approġettajnielu il-futur tiegħu issa joqgħu f'magħna, hekk intu ħsaħtu, imbagħad nitfgħu anke fil-ħajja, insibulu xi konna tiġi għamilu l-pjan ta' ħajtu kollu. U l-għada miet. Għamilna dwejja jellew il-wieħed. U ġiet dik li minn kosti ta' għameltnej, ta' sekk. Priest of little faith, għax hekk kienet tgħidli. U kultant kont noħu pens tgħidli priest of no faith, ngħidha l-għatink. Kienet ittini pensi oħor kultant. Priest of little faith, why are you so sad? Għattela part il-mewdajt, għattela sveċi. Għattela ma li you did it for yourself. And not for him. U għamlet li mistoqsija. Did he smile before he died? Did he smile before he died? Tila yes. Tila he had a very beautiful smile. Thanks God. And go and thank God. Because at least one in his life, he felt loved. And so you pass to him the love of Jesus. Kem baqataw. Kem baqataw. Et u wassal jien, et inkun a channel of the love of Jesus. Et u wassal l-imħabba ta' Ġesu. Kif nistgħu waħsal l-imħabba ta' Ġesu, jekk fil-bniedem fil-bżonn ma narax il-Ġesu. Kif nista? Kem importanti ħuti. Kem importanti li daw in-nies li huma l-profeti ta' żmienna. Inħalluhom verament. Inħalluhom verament. Anka jgħalmuna kif għandna ngħixu il-ħajja tagħna ta' dixxipulat. Ejjew nitolbu l-Ġesu. Ejjew nitolbu l-Ġesu li jimlina bid-dawl tiegħu. Ejjew nitolbu l-Ġesu li jimlina bl-erf tiegħu. Ejjew nitolbu l-Ġesu. Ħalli nkunu verament dawk li waslu l-imħabba tiegħu l-oħrajn, speċjalment il-dawk fil-bżonn. Għax ħija fil-bżonn Ġesu. Huwa preżenti. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.